Tifel żarħa fil-ġerra tul il-modija fil-widri kont immur nindokra l-melħla jew biex intajjar il-ħammiem ma missier immur naħdem li iżda nsaqqi naħsad skont iż-żmien Wal kem kbirt tal-limt l-iskola għatmil sen ninsa kien min jien Għana ħilu bħal ta' sfuri joħroġ mill-qalb ta' Kampanjol Firħ sinxirma l-isbaħ fjuri jikber fil-qalb ta' Kampanjol Xrubt il-maġiri tal-onjiet taħt xemx tisreġ fis-mewit Fejn imbitu l-ebnin ma dawk in-nies tħunin titrabba l-qalb ta' Kampanjol Kont emigrajt minn dak pajjiżi biss l-art walidi qatt ma nsejt Din Malta tagħna nħossni kburi għax hemm twelidt għextu trabbejt Nies b'qalb ta' debbu kollhom ħlewwa li nibqa' nozza kemm ninżel Nies medjin fix-xogħol u sewwa li ma ssir bħalhom taħt ix-xemx Għana ħilu bħal ta' sfuri joħroġ mill-qalb ta' Kampanjol Firħ sinxirma l-isbaħ fjuri jikber fil-qalb ta' Kampanjol Xrubt il-maġiri tal-oljiet taħt xemx tisreġ fis-mewit Fejn imbitu l-ebnin ma dawk in-nies tħulin titrabba l-qalb ta' Kampanjol Għana ħilu bħal ta' sfuri joħroġ mill-qalb ta' Kampanjol Firħ sinxirma l-isbaħ fjuri jikber fil-qalb ta' Kampanjol Xrubt il-maġiri tal-oljiet taħt xemx tisreġ fis-mewit Fejn imbitu l-ebnin ma dawk in-nies tħunin titrabba l-qalb ta' Kampanjol U proset hemmhekk lil Matthias, mamma mia, Matthias, proset, nilqgħu kwaqt il-programm tagħna. Hemmhekk ukoll nixtiequ inselmu lil Tony Gauci, il-mikbi Tony Gauci, il-Kampanjol hija song waħda m'dawk is-songs li verament tinżel għasel. Kif aħna Matthias? Isma' trid nikxfu naqasi grid żgħir, int bejnietna da, Matthias is-soltu jkun wara l-kameras. Jiġbdilna, imma llum ura t-talent tiegħu. Kif diddi tal-kant, Matthias? Fimni, kien hemm teacher fil-primarja u ħajritni nibda l-lezzjonijiet tal-kant wara li kellna xi kunċerti u hekk tal-iskola daw li jiġru Proset, ekku. Normalment ħafna mill-kantanti isu minn hemm nibdew l-ewwel okkażjoni tkun propju l-iskola, vera? U mbagħad bdejt nitgħallem u issa jisni wara ħafna żmien għax bdejt minn meta kelli 6 issa 19. Proset, xorta għadek zaħir, għadek zaħir ħafna. Matthias, jien nishtiq ringrazzjak ħafna, ovvjament fisa minn tim tal-produzzjoni, Spray Lucas Entertainment, nishtiqu lek ħafna suċċess u li tkomplu kol anka bis-sarix tiegħek bil-kant tiegħek ukoll. Grazzi ħafna, Matthias, aħna